tnediet konsultazzjoni pubblika dwar il-Politika Nazzjonali għall-Agrikoltura f'pajjiżna li se tkun mifruxa għall-10 snin li ġejjin. Il-politika li tnediet fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat fl-iskola fil-Kulleġġ ta' Marija Reġina fil-Mosta u hija l-ewwel waħda tax-xorta tagħha l-Gżejjer Maltin. Din il-politika fiha 6 għanijiet ewlenin li huma l-preżentazzjoni lit-tikkettar u traċċibilità tal-ikel, il-konsolidazzjoni tal-azzjendi agrikoli, is-sostenn tar-riżorsi tal-ilma, il-kompetittività u d-diversifikazzjoni, flimkien mal-andament tal-kundizzjonijiet ġeoklimatiċi u l-mitigazzjoni tagħhom u r-riċerka u l-iżvilupp. B'kollox ġew identifikati 70 miżura biex dawn għanijiet jitwettqu fil-prattika. Xavier de Bono Grek, direttur tal-Agrikultura, qal li priorità ewlenija tiffoka fuq il-kwalità tal-prodott agrikolu Malti. Ħafna konsumaturi jmorru jixtru l-prodott imma naħduha for granted li dak li qed nixtru huwa dak li nixtiequ. Dik il-parti biss, ġifri b'dak l-objettiv biss li identifikajna li jkun hemm traċċabilità tal-prodott li ftit ta' żmien ilu wkoll kien hemm varajna din l-iskema, il-konsumatur ħajħossu iktar moħħhom istrieħ li ovvjament ikun ħajjixtri dak il-prodott li jkun mixtieq u li joffri risk fl-aħħar mill-aħħar. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li parti essenzjali mill-politika tal-Gvern f'dan is-settur hija li ma jkunx hemm triq waħda biss għas-suċċess u li l-miżuri li jittieħdu jkunu ta' gwadann għall partijiet kollha involuti. Fatturi li dwaru saħaq ukoll id-Direttur tal-Agrikultura. Ħatkun win-win situation għax il-bidwi ħajkun qed jieħu l-prezz ta' dak li ħaqqu li jkun ta' sagrifiċċju li jkun għamel ġol għalqa. Plastek il-konsumatur għalih jekk kun ċert li hu jaf li dak li qed jixtri huwa bnin, huwa ta' valur ta' dak li qed iħallas għalih, fl-aħħar mill-aħħar tkun win-win situation għat-tnejn. Waqt li żar l-istudenti fil-Kulleġġ ta' Marija Reġina fil-Mosta li ta' kuljum jitgħallmu l-agrikoltura b'mod prattiku, il-Prim Ministru tkellem mal-istudenti u ħawwel siġra ta' żebbuġ fl-okkażjoni ta' tnedija tal-konsultazzjoni pubblika. Fakkar fix-xogħol li nbeda fil-Pitkalija u qal li fix-xhur li ġejjin se jitħabbru b'mod konkret id-dettalji ta' modernizzar tas-sistemi illi waslu għal qabża kbira fil-kwalità. Dr. Muscat żied jgħid li l-Gvern jinsab ukoll fażi li jiffinalizza l-modi ta' kif tista' tiġi ffaċilitata is-sitwazzjoni ta' bdiewa b'buona fede fil-waqt li għaddejja l-ħidma biex bdiewa fin-naħa t'isfel ta' Malta u Fawdex ukoll li saqqu r-raba tagħhom bil-ma trattat.